Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Żiżi u sħaba, ejja nsejħulhom. Aw Żiżi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U Kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Kont qed naħseb ftit. Tgħid wiċċna x'forma għandu? Kwadru jew rettanglu? Żgur li le. Wiċċna m'għandux 4 ponot inigżu? U lanqas trianglu? Immaġina kieku nidru li kieku wiċċna jkun forma ta' trianglu bil-ponta fin-nofs fuq rasna. Imma jista' jkun li wiċċna għandu forma ta' ċirku? Imma stenna. ċirku jkun dawra, tont perfetta. U wiċċna mhuwiex eżattament tont. Hemm qisu ċirku imma mġebbed. Tgħid x'isima dik il-forma? Iva, ovali. Wiċċna jiġbaħ il-forma ta' ovali. L-ovali qisu ċirku imma mġebbed. M'għandu l-ebda ponta u l-linja tal-ovali la fija bidu u lanqas tmiem. Bħal bajda. Il-bajda wkoll għandha forma ta' ovali. Aħjar noqgħod attent ma jmux aħjar impoġġija posta. Wasal ħin l-ikel. Kika, Nunu u Tetu jinsabu mal-mejda kwadra tal-kċina. Tgħidx kemm għandhom ġuħ. Qudiemhom ġa għandhom lesti l-platti tal-ikel, platti tondi, forma ta' ċirku. Kika qed tgħid li żaqqa tajt xi dgor bil-ġuħ. Baba qed qalleb fil-ktieb tar-riċetti, forsi ssib xi idea x'tista' ssajjar. Kemm fih riċetti dan il-ktieb u kemm hu sabiħ għandu l-istess forma bħal kwadru. Nunu qed jgħid li għandu aptit froġa. X'idea tajba dik? Kemm toġobni l-froġa? Il-froġa ssir bil-bajt. Baba qed tott il-bajt biex tara li għandha biżżejjed għal kulħadd. Għandha bżonn waħda l-Kika, oħra l-Nunu, oħra l-Tetu, waħda l-Żiżi u oħra għaliha. 5 b'kollox. Baba għandha bżonn 5 bajdiet biex tagħmel froġa kull wieħed. Imma baba qed tinduna li 4 bajdiet biss għandha. Il-laħwa x'biċċa din? Ara Żiżi, ara x'kombinazzjoni. Żiżi għadha kemm ġabet offa tonda mimlija bajt frisk. Issa baba għandha biżżejjed bajt biex tagħmel froġa għal kulħadd. Ara naqra, din il-bajda għandha forma ovali u kulur abjad. Din il-bajda wkoll għandha forma ovali imma l-kulur tagħha huwa kannella. Kont qed nipprova naħseb xi affarijiet li għandhom forma ta' ovali. Ara, x'inhi ħelwa din Nanna Kola? Tiftakruha it-taqbila ta' Nanna Kola? Nanna Kola mur l-iskola, aqbad siġġu u ibda ola. Ara, qed taraw bħali, anke Nanna Kola għandha forma ta' ovali? Il-Nanna Kola tħobb ittir minn werqa għall-oħra u tara x'issib xi dudu żgħir biex tiekol. Anke xi weraq jista' jkollhom forma ta' ovali. Tiftakruha din l-istampa? X'hemm f'din l-istampa bil-forma ta' ovali? Iva, sewwa ħsibt it-tieqa ta' fuq fiha forma ta' ovali. Ħares fit madwarek. Tista' tara xi ħaġa li għandha forma ta' ovali? Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħka.